waħdi tlajt l-oljiet xemxija taż-żurija. Ħadd ma qalli x'għandi nsib bogħod jew qrib. Waħdi sibta il-leħma tiegħi, dakinhar li tanqet miegħi is-sbuħija. Lejlu nar, ġunju frar, kollox xorta minn għalija, basta l-ħajja dejjem ħajja. Hekk għaddew leħħu ntfew l-isbaħ snin minn ġufdinja irridija misruqin. Ma fil-ħarba ta' snin twal tbidlu dwal, kollox jagħti fis-sewdini aktar x'tinsa l-lewn ewlieni. Ma sbuħija għadha miegħi taqsam ferħ u dwejjaq tiegħi. Għadni dejjem jien, anki jekk kiebi u għajjien. Il-poeta taż-żurija, il-poeta ta' sbuħija.